Fl-istħarriġ tal-opinjoni pubblika tal-Maltatoday hemm involut l-Inġinier Simon Mizzi, uffiċjal tal-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg u li ilu snin jaħdem mat-tim tiegħu anke fi żmien li kien biss deputat. Mizzi ilu snin jaħdem fis-surveys tal-Maltatoday u fl-istess waqt mat-tim tal-Alex Borg kif ikkonfermat il-Maltatoday stess fi stqarrija li għamlet għalkemm ma semmitux b'ismu. One News jinsab f'pożizzjoni jiżvela l-uffiċjal wara li jisem Mizzi ilu jdur fi ċriki fil-medja għal dawn l-aħħar jiem. Simon Mizzi saħansitra nħatar minn Alex Borg bħala kap ta' dak li jissejjaħ id-Delivery Office fejn suppost jara li l-wedi li qed jagħmel Borg jitwettqu. Fl-istqarrija tagħha fejn għażlet li ma tippubblika x'ismu l-Maltatoday qalet li kienet tuża s-software tal-kumpanija ta' Mizzi biex toħroġ ir-riżultat tas-survey. Simon Mizzi kien involut fis-surveys li l-Maltatoday ppubblikat ftit jiem qabel irriżenja Bernard Grech minn kap Nazzjonalista. Hawn kien ingħad li Grech qed fi żvantaġġ kbir iżda mat-Times Delija kien qal li kieku kien jaf qabel kien jipprova jikkonvinċi lil Bernard Grech ma jirreżenjax għax fil-fatt id-distak kien ferm inqas minn dak ippubblikat. Kieku kont naf li kien se jirreżenja kont nipprova nwaqfu għax rajt sondaġġi dak iż-żmien li kienu b'distak ta' 24,000 flok 40,000 vot. Saħaq Delija fl-isfond li dak tal-Maltatoday b'Simon Mizzi involut kien ta' distak lil Partit Laburista simili għall-aħħar elezzjoni ġenerali u fuq u spiċċa rriżenja Bernard Grech. B'Simon Mizzi jaħdem is-surveys tal-Maltatoday din il-gazzetta kienet ukoll għamlet stħarriġ bejn Delija u Alex Borg fit-tellieq għall-kap u fih id-deputat Awċi kien ġie quddiem. Saħansitra l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika maħduma minn Mizzi fuq il-Maltatoday kienu jgħidu li fawdex il-Partit Nazzjonalista u minn fuq bis-saħħa ta' Alex Borg. Sa dan it-tant fl-aħħar jiem ukoll ħareġ li Simon Mizzi hu wkoll is-Site Technical Officer tal-binja li ġarfet is-sibt l-għadda fir-Raba Tawdex. Innota dan l-attivist favur l-ambjent Wayne Flask f'kitba fuq il-medja soċjali. Flask tenna li dan mhux bidu feliċi għal Alex Borg li wkoll semma x-xewqa li jinbnew it-torrijiet f'Għawdex waqt li ħatar kap eżekuttiv tal-Partit lil Sabina Ġusko Bordin li wkoll ġejja mis-settur tal-kostruzzjoni.